B'investiment ta' 27 miljon euro ġiet inawgurata estensjoni ġdida tal-fabbrika Della Roof Malta. Din il-faċilità li issa hija t-tielet waħda ta' Della Roof pajjiżna se tipproduġi t-tikketti ta' autentikazzjoni fosthom dawk użati mid-dwana. L-inawgurazzjoni ta' dan l-investiment saret mill-Prim Ministru Joseph Muscat fil-preżenza tal-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona. Id-direttur tal-kumpanija Edward Ketkuti spiega x-xogħol ġdid li se jkun qed isir fl-impjant ġdid. Għamel tax stamps fuq il-sigaretti u l-alkohol li bih il-gvernijiet jiġbru d-dazju, kif ukoll labels ta' authentication bħal Microsoft li juru lill-ġenwinità tal-prodott li qed tixtri. Dan ifisser li d-dallaru li l-40 sena f'Malta tistampa l-karti tal-flus se tiddiversifika il-prodott tagħha f'waqt li f'pajjiżi oħra fil-punent se tnaqqas il-preżenza tagħha. Fil-fatt din l-estensjoni biss ser tkun qed tħaddem 70 persuna oħra. Ta' wasalna l-total ta' 580 qassam fuq it-tlet fabriki li għandna issa li hija l-istampar tal-flus, il-manifattura tal-passaporti u tal-identity cards u issa it-tax stamps u l-brand protection labels. Is-Sur Ketkuti sostna kif dan it-tkabbir u affrott ta' diversi fatturi li nbnew matul għexieren ta' snin li l-kumpanija jilha f'pajjiżna. Madankollu huwa qal li hu jinsab iżjed eċitat għall-40 sena li ġejjin. Malta nqisu li għandna partnership tajba mal-gvern, mal-ħaddiema, mal-pajjiż in ġenerali, għadna kif għamilna ftehim storiku wkoll mal-hemmkast fejn qed nippreparaw nies issa f'diploma fil-printing, ma' kundizzjonijiet fejn il-business case tagħna jagħmel ħafna sens u għal daqstant inkomplu niġblu xogħol lej Malta. Fl-inawgurazzjoni il-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar li tliet snin ilu din il-kumpanija kienet ser tnaqqas in-nies. Madankollu qal li b'diskussjonijiet bejn il-gvern, il-kumpanija u l-General Workers Union din bidlet ir-rotta tagħha. Ġejt informat li matul ix-xhur li għaddew id-Della Roof nexxielha timpjega l fuq 200 ruħ oħra illi fis-suq tax-xogħol mhijiex ta' ħaġa faċli. Urridu naraw biex jekk ikun hemm prospetti għall-futur, il-number one priority tiegħi hija li kemm issa jkun dan il-postijiet tax-xogħol jmorru għal żgħażagħ Maltin, għal persuni Maltin. Huwa bassar prospetti sbieħ għal din il-kumpanija fejn fil-futur pajjiżna ser jerġa' jkun minn ta' quddiem biex jiġbed iżjed investiment f'dan is-settur. Kompeti hemm kompetizzjoni minn pajjiżi oħra li qed jagħmlu l-pitch tagħhom għal għaddela ru dwar additional business li jista' jkollhom, aħna nkunu qed hemmhekk nagħmlu dak il-pitch u mbagħad fix-xhur li ġejjin naraw jekk irna xilni x inkunu ta' suċċess. Il-Prim Ministru ngħata merħba mill-isbaħ mill-ħaddiema tal-kumpanija b'Dr. Muscat jistqar li l-inawgurazzjoni tal-impjant ġdid ifisser is-serħan tal-moħħ għal-futur u x-xogħol tagħhom.